Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-Speaker tal-Parlament saħaq li l-Gvern kellu kull dritt iressa emenda l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. F'ruling ċar li tal-Speaker Anġlu Farrugia ġie kundannat l-aġir tal-Oppożizzjoni fil-Parlament li l-ħamis fil-għaxija infexxet titajjar tipprovoka u mbagħad telqet il-barra biex lanqas ivvutat fuq mozzjoni tagħha stess. L-Speaker saħaq li l-Gvern seta' jressa emenda anki jekk l-Oppożizzjoni ma ridix tħalli li jsir dan. Fir-ruling tiegħu l-Speaker ta' sensiela ta' eżempji fejn naħa resqet emenda għal mozzjoni li tkun resqet in-naħa l-oħra. Fil-fatt l-Speaker ikkwota minn seduti parlamentari bħal dik tal-2004 meta dak iż-żmien il-Prim Ministru Ed Fenekadami ressa emenda l-mozzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni ta' dak iż-żmien Alfred Sant. Semma wkoll mozzjoni dibattuta fl-2011 fuq talba tal-Oppożizzjoni ta' dak iż-żmien meta kien qam il-Ministru tal-Finanzi ta' dak iż-żmien Tonio Fenek u ressa emenda.